Tjird Van Bekum, direttur responsabli mill-attivitajiet marbuta mal-Belt Kapitali Ewropea tal-Kultura Olandis, spiċċa fil-mira ta' membri tal-familja ta' Defni Caruana Galizja għax ma attakax lil-Jason Mikallef, il-Chairman ta' Vallet 2018. Fl-Olanda propju fil-Belt tal-Li Warden, Van Bekum għandu l-istess ir-rwol li għandu Mikallef pajjiżna u n-nies ta' suppost soċjetà ċivili f'Malta instigaw ġurnalisti fl-Olanda biex jippruvaw jinkluduh fl-attakki fuq Jason Mikallef. Dan bħala parti minn sforzi koordinat biex Mikallef ikun skreditat għax fl-aħħar xhur ħa pożizzjonijiet illi huma differenti minn tagħhom. Fost oħrajn meta waqqaf lill-Occupy Justice għax waħlu banners illegali fuq dawk ta' Vallet 2018. Van Bekum kien ċar li ma ridx jikkummenta u indika li din hi kwistjoni illi qiegħda tiżviluppa f'waħda politika u għalhekk ma kienx dieħel fiha. Dlonk l-attakk tal-qraba ta' Caruana Galizja, disgustanti għallu Matthew Caruana Galizja. Zitt jgħidlu li jekk mhux jifhem is-sinifikat ta' dak mitlub jikkummenta dwaru qiegħed fix-xogħol il-ħażin. Al-Korin Vella uħdefni Caruana Galizja għalet li d-dikjarazzjoni ta' Van Bekum ma titwemminx. Intant fl-aħħar sigħat sar magħruf li l-karozza tal-ex-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil kienet qed tintuża biex fis-satra tal-lejl jitwaħħal materjal illegali ta' Occupy Justice ma' proprjetà tal-Gvern. Rapport fil-ġurnal L-Orizzont akkumpanjat bosta ritratti wera l-karozza ta' Simon Busuttil mimlija posters li eventualment waħlu ma' tarbli, kolonni u poġġamani fl-inħawi. Avviż legali dwar it-twaħil ta' posters u materjal pubbliċitarju f'postijiet pubbliċi jispeċifika li dawn ma jistgħux jitwaħlu ma' proprjetà tal-Gvern jew entità parastatali mingħajr il-permessi meħtieġa.